Matul il-jum tal-ġimgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu laqgħa ferm importanti ma' George Hisler li huwa l-membru Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Waqt din il-laqgħa George Hisler ippreżenta r-rapport annwali tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri fejn spjega li huwa proprju l-ewwel darba li qed jippreżenta ir-rapport tiegħu hekk kif inħatar f'din il-kariga f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Waqt il-preżentazzjoni tar-rapport huma ddiskutew il-punti ewlenin li ħarġu minnu. Apparti minn hekk George Hisler tkellem ukoll dwar ix-xogħol li qed jagħmel bħalissa fejn spjega li qed jaħdem fuq żewġ rapporti, wieħed dwar State Aid u ieħor dwar ir-refuġjati fl-Ukrajna. Huwa sqar li lan ta' dawn ir-rapporti u sabiex jara jekk il-flus intefqux b'mod għaqli. Dan fil-waqt li preżentament hemm lista ta' rapporti li jridu jsiru li mbagħad jiġu mqasmin lill-membri tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech irringrazzja lil George Hisler tax-xogħol kollu li qiegħed jagħmel fil-waqt li jiddiskuta miegħu diversi temi u kwistjonijiet li għaddejjin bħalissa f'pajjiżna.